Il-promozzjoni u l-prevenzjoni tas-saħħa huma fost l-aktar fatturi li waslu għal livelli ta' saħħa aħjar u ta' kwalità. Kien dan il-ħsieb li xpruna lill-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi biex itella numru ta' attivitajiet marbuta mal-qasam tas-saħħa bil-pubbliku attenda biħġaru u pparteċipa. Fil-pjazza ta' Ħalqormi kien hemm ukoll unit mobli tad-demm fejn n-nies setgħu jagħtu għotjiet tad-demm għal persuni li tant għandhom bżonn. One News tkellem ma' Doris Mallija, anzjana ta' 67 sena li ilha tagħti d-demm għal dawn l-aħħar snin biktar minn 100 totja ta' demm. L-anzjana tgħidilna kemm ilha tagħti d-demm u kemm huwa importanti s-sehem tagħha. 40 sena. U dan xi fisser għalik din l-għotja tad-demm tiegħek? Għalija li qed ngħinha ħadd ieħor dik l-aqwa li jgħid. Kien hemm xi każijiet speċifiċi li tiftakar li inti xi ħadd mod speċjali? Iwa, laħqu ġew l-ambulanza għalija biex jaħduni. Kienet mara qed twellet. Ġifieri inti salvajt il-ħajja ta' din il-mara? Tarbija b'kollox. Doris Mallija ingħatat ċertifikat mill-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia b'apprezzament għall kontribuzzjoni tagħha lejn is-soċjetà. Il-Ministru Farrugia enfasizza l-importanza li l-poplu jagħti d-demm li tant huwa bżonjus fl-isptarijiet ta' pajjiżna waqt li hu stess ta' donazzjoni tad-demm fil-unit ta' Ħalqormi. Min kien preżenti kellu aċċess jiddetermina l-livell ta' zokkor fid-demm kif ukoll il-pressjoni permezz ta' numru ta' tobba li ħadu sehem. Fost dawk li attendew din l-attività kien hemm is-Sindku ta' Ħalqormi Rosjan Kutajjar u l-Viċi Sindku Ġeżmon ta' Kulina.